li għam debono ta' 17 sena minħal tarxin tqiet taħt probation għal 3 snin u multat 5,000 euro wara li wieġeb ħati li kien fil-possess ta' żewġ karozzi u mutur l-instarqu f'Mejju u Ġunju tas-sena li għaddiet. Huwa kellu wkoll il-liċenzja sospiża għal 5 snin. Il-każ ġie deċiżi tlieta filgħodu wara li l-qorti komplet tisma' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ dwar l-attentat taqtil fuq il-Pulizija Simon X'Kembri f'nofs Mejju li għadda. Il-Maġistrat Joe Mifsud saħaq li l-każ li nstab ħati dwaru debono ma kienx se jimpinġi fuq il-każ dwar l-attentat taqtil tal-Kuntista bli X'Kembri. Debono ta' 17 sena skuża ruħu mal-vittmin voluti li min-naħa tagħhom ħafrulu u saħħu li m'għandhomx interess f'azzjoni kriminali kontrih. Debono ammetta li żamm fil-possess tiegħu affarijiet misruqin iżda li ma kellux kompliċità fis-serq. Il-prosekuzzjoni qalet li Debono saq il-vetturi iżda mhux biskop ta' reat u kollabora mal-Pulizija. L-avukat Franco Debono li dera l-akkużat saħaq li Debono jixtieq jibda paġna ġdida u talab għall-piena li tgħin lill-imputat jirrijabilita ruħu. Dan hekk kif l-akkużat ammetta fl-aktar stadju bikri tal-proċeduri u kollabora bisħieħ. Il-Maġistrat Joe Mifsud sab li l-Debono ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u wara li qies bosta fatturi fosthom ammissjoni bikrija, il-fatt li l-vittmi ma ridux jieħdu passi kontrih u li huwa taħt tleta, ingħata probation ta' 3 snin b'rapport kull 6 xhur lill-Maġistrat, multa ta' 5,000 euro u sospensjoni tal-liċenzja għal 5 snin. Intant aktar kmieni komplet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ dwar l-attentat taqtil tal-Kuntista bli Simon X'Kembri mill-istess li hemm Debono. Fis-seduta xiedu bosta pulizija minn sezzjoni differenti kif ukoll nies li huma involuti fil-każ. Il-Pulizija iġma' jal-Kamilleri xiet li dakinhar tal-inċident il-Pulizija saq u wara l-akkużat li prova jaħrab minn fuq il-post. Dan wara li saq lura b'veloċità kbira fejn kawża ta' dan spiċċa ħabat mal-ħajt. Qal li wara li ċirkondawh Debono ħareġ mill-karozza u ħarab jiġri. Wara jaħxiet il-Pulizija Jurgen Falzon mis-sezzjoni tal-Arajju li spjega kif wara li ġie arrestat Debono tniżżel fil-lockup u wara ndbat fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana għax kellu xi grif fir-kobtu u xi marki f'idejh kawża tal-manetti. Is-seduta ġiet aġġornata għall-erba' filgħodu fejn mistennija jiġdu l-aħħar żewġ xhieda li għad baqa' jiġdu f'dan il-każ.